Il-President ta' Malta George Vella u s-sinjura tiegħu li jinsabu fl-Ingilterra żaru l-pazjenti Maltin li jinsabu għal-kura fil-kapitali Ingliża flimkien mal-qraba li qegħdin jakkumpanjawhom. Għalhekk kif bħalissa 41 pazjent qed jingħataw il-kura fi sptarijiet fl-Ingilterra wara ġew riferuti mill-isptar Mater Dei. Din is-sena l-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund assistit mal-200 pazjent li kienu jeħtieġu l-kura fir-Renju Unit waqt li koprit l-ispejjeż tagħhom u ta' qrabathom. Parti kbira minnhom kellhom bżonn kura għal kanċer, mart fl-għajnejn, fid-demm u mart tal-qalb fost oħrajn. L-MCCFF tkun ta' spalla għal dawn il-pazjenti billi tgħin fl-ispejjeż tal-vjaġġ, l-akkomodazzjoni, it-trasport, l-ikel u l-bżonnijiet bażiċi tal-persuna li tkun qed takkumpanja lill-pazjent. Każi fejn il-pazjenti jkunu għadhom taħt 18-il sena. L-MCCFF tgħin biex il-ġenituri jew żewġ persuni adulti jkunu jistgħu jivvjaġġaw b'xejn magħhom. Akkumpanjati miċ-Chairman tal-Bord tal-Amministraturi tal-Malta Community Chest Fund, John Huber, il-President u s-Sinjura Vella, żaru 3 sptarijiet f'Londra fejn tingħata kura lil pazjenti Maltin. Il-President Vella ratħajl il-konsulenti li tobba l-infermieri u l-ħaddiema ta' dawn l-isptarijiet għall-impenn tagħhom biex il-pazjenti Maltin ikollhom l-aqwa kura possibbli. Matul iż-żjara tagħhom fir-Renju Unit, il-President u s-Sinjura Vella iltaqgħu mal-pazjenti u l-qraba tagħhom ukoll fl-appartamenti tal-Fondazzjoni Puttinu Cares f'Sutton fejn bħalissa qed jgħixu 19 il-pazjent u mas-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu Sorijiet Agostinjani fil-qalba ta' Londra li jospitaw temporanjament lill-pazjenti li jitilgħu għall-kura.